Fittra mibgħuta lill-Ministeri kollha tal-Gvern 4 ilu intqal lilhom li huwa neċessarju li l-Ministeru u d-Dipartimenti tal-Gvern inaqsu mill-ġdid min-nefqiet tagħhom. Din hija t-tieni darba fi ftit xhur li l-Gvern qed ikollu jerġa' jnaqqas in-nefqa tiegħu għaliex mhux ilaħħaq mal-miri li stabbilixxa huwa stess. Eżatt fil-bidu ta' din is-sena l-Gvern diġà kien ordinat mill-Unjoni Ewropea inaqqas b'40 miljun euro il-budget tiegħu. Dan wara li skont l-Unjoni Ewropea il-Gvern fl-aħħar budget m'għamilx miri finanzjarji realistiċi għall pajjiż. 7 xhur wara, il-Gvern qed jerġa' jkollu jnaqqas in-nefqa tiegħu għaliex xorta mhux ilaħħaq mal-miri finanzjarji li stabbilixxa huwa stess. Fost l-oħrajn il-Gvern se jnaqqas aktar minn 700,000 euro fin-nefqa tiegħu għall-edukazzjoni. Fost l-aktar li se jnaqqas il-Gvern huwa fejn jitlu fondi għal tenders għal tindif l-iskejjel fejn se jnaqqas in-nefqa tiegħu b'120,000 euro. Il-Gvern se jnaqqas ukoll b'150,000 euro min-nefqa tiegħu allokata għall-IT u l-computers fl-iskejjel. Oriġinarjament għal dan il-qasam il-Gvern kien allokat minn 150,000 euro. F'Jannar li għadda kien naqqas in-nefqa tiegħu għall-IT u l-computers fl-iskejjel b'50,000 euro biex issa reġa' naqqasha b'50,000 euro oħra.